Il-fetħu l-applikazzjonijiet tal-fondi fl-iskema Rockin' Malta fejn il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli qed jiġu allokati ma' 300,000 euro lil kunċerti f'dan il-ġeneru mużikali. Dawn il-fondi ta' Festivals Malta se jgħinu finanzjarjament u anki jagħtu linji gwida lill-artisti kif sar fl-aħħar snin bl-iskema tkun ta' appoġġ qawwi lill-avvenimenti lokali bħal Rock the South, Earth Garden u l-Għaxaq Music Festival fost oħrajn. Il-Ministru Bonnici qal li dawn il-fondi jgħinu biex jittejjeb l-ambjent kulturali u mużikali ta' pajjiżna fejn ukoll joffru appoġġ siewi għal dawk kollha li jaħdmu fil-qasam mużikali tal-ġeneru rock. Il-kamp eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus spjega li bis-saħħa ta' Rockin' Malta l-Aġenzija tal-Gvern qed jirnexxiela tilħaq firxa akbar ta' udjenza. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet fejn ingħataw id-dettalji tal-fond il-ġdid ġiet żvelata wkoll il-brand ġdida ta' Rockin' Malta b'identità aktar vibranti. Dawk li jixtiequ japplikaw għall-fondi taħt l-iskema għal kunċerti li se jiġu organizzati s-sena d-dieħla għandhom ċans l-20 ta' Settembru li ġej. Aktar tarif jinsab fuq is-sit www.festivals.mt.